Wara nuqqas ta' 4 snin laqda Studenteska Pals reġgħet lura fit-tmum tal-Kunsill tal-Istudenti tal-Junior College bil-kandidati kollha tagħha eletti fis-7 siġġijiet tal-istess kunsill. Dan wara li fl-elezzjonijiet li saru matul il-jum tal-ġimgħa il-Pals kisbet 34 vot iżjed mill-Għaqda Studenti Demokristjani. Is-Segretarju Ġenerali elett fisem il-Pals fil-Kunsill tal-Istudenti tal-Junior College Gabriel Mallija qal li issa jridu jsarfu dan ir-riżultat f'ħidma l-istudenti. Studenti li żgur li qed jippreżentu minnha huwa xogħol li ser jagħmel suċċess fil-Junior College u xogħol li ser iġib il-bidla viżjoni ċara li għandna fil-manifestan. Min-naħa l-oħra l-President elett tal-istess Kunsill Owen Michael Gregg spjega kif ser jitwettaq dan il-manifest. Kellna manifest li ħawet ukoll f'din is-sena li fih posta proġetti u proposti tajbin ħafna bil-ħajkwa dan minnhom l-Student Junior College. Ħajkun imqassam viżjoni ċara, ħansajħura wkoll quarterly vision li l-studenti ħajkun jafu eżatt meta l-proġett ħajoltuhom u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jigwadanjaw minnhom. Madankollu l-President tal-Għaqda Studenteska Pals Wayne Sammut għalinna x'wassal għal dan ir-riżultat. Bqajna pożittivi u l-istudent ried il-pożittività. Kienet waħda mill-ikbar raġunijiet għaliex l-istudent tal-fiduċja tiegħu lill-Pals. Ambjent pożittiv li der biċ-ċar ma tħabbira ta' riżultat ftit qabel it-tokki ta' nofs il-lejl tas-Sibt filgħodu permezz ta' ċelebrazzjonijiet spontanji mill-istudenti.